Jumejn qabel ma tintemm is-sena ingħataw dettalji dwar l-ispettaklu li se jkun għaddej fil-Belt Kapitali fl-aħħar jum tal-2017 biex kollox jindika li l-aħħar tokki ta' din is-sena u l-ewwel ftit tal-2018 se jintlaqgħu bil-kbir fil-Belt Valletta. Bis-sena l-ġdida tkun dik li magħtula il-Kapitali Maltija se tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Iċ-ċelebrazzjonijiet se jkunu bbażati fi Pjazza San George bi programm stupend li jibda l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija u jibqa' għaddej sa' satejn ta' filgħodu. Artisti lokali se jdaħlu lil folla preżenti fi spiritu ta' festi permezz tal-mużika tagħhom. Magħhom se jingħaqdu dawk internazzjonali b'interpretazzjonijiet ta' wħud mill-aqwa suċċessi mużikali ta' kull żmien b'mod kontemporanju. Għalkemm l-attenzjoni se tkun fuq Pjazza San George, fi triq ir-Repubblika u fi triq il-Merkanti se jkunu għaddejjin buskers speċjali imsejħa Moonlight Walkers biex iferħu lil kull min ikun għaddej. Madankollu hemm ukoll kunċetti ġodda li Pajjiżna qatt ma ra qabel, kif spjega wieħed mill-organizzaturi Owen Spiteri. L-ewwel darba hawn Malta ħajkonna aerial show, ħajkonna ballerina ħalli tkun qed tisfen fuq l-udjenza ġo Pjazza San George. Din hija l-ewwel darba li ħajkonna balun mimlija helium, persuna imdendra fiha iddur fuq il-pjazza. Il-qofol tal-lejla jintlaħaq bil-countdown. Il-countdown ħajkun audio-visual countdown li ġie produċut mill-MK students kif ukoll minn MAV Productions li huwa 3D projections fuq il-palazz hawnhekk qudiemna u jkun hemm is-sound u l-countdown ikkoordinat flimkien. Wara segwi show spettakolari blob tan-nar ta' najru li paxxilajn ta' dawk preżenti. Flimkien m'effetti speċjali sparati minn fuq il-palk li huwa l-ikbar wieħed li qatt tintuża f'Malta f'attivitajiet ta' lejlet l-ewwel tas-sena. Is-servizz ta' trasport pubbliku għal dan il-lejl, inkluż dak bil-baħar, se jibqa' għaddej sal-4 ta' filgħodu. Huwa mistenni li għal din iċ-ċelebrazzjoni jattendu madwar 70,000 ruħ.